15-il student tal-arkitettura u ippjanar Palestinjan qegħdin f'pajjiżna biex jiddisinjaw Pjazza Santa Marija fiż-Żejtun. Dan il-proġett qiegħed jittella b'kollaborazzjoni bejn il-Kamra tal-Periti Maltija u dik Palestinjana, kif jispjega l-President tal-Kamra Maltija tal-Periti, il-Perit Andre Pizzuto. Inizjattiva li għamilna mal-Association tal-Arkitetti tal-Palestina, kontatjawna xridu jibbatu xi studenti li għedin fl-aħħar sena biex jagħmlu ftit esperjenza fix-xogħol hawn Malta u bażikament ħajjarnihom biex iġibu l-istudenti kollha. Il-proġett li kiber b'mod sostanzjali sab l-appoġġ tal-Ministeri Maltin responsabbli mill-affarijiet barranin u l-wirt nazzjonali fejn l-istudenti ingħataw l-opportunità li jaħdmu wkoll fil-Valletta Design Cluster biex ħejju d-disin ta' Pjazza Santa Marija fiż-Żejtun bis-sem tal-Kunsill Lokali. Intant tkellimna wkoll mal-President tal-Assoċjazzjoni tal-Arkitetti tal-Palestina, Ibrahim Al-Hindi, li studja fl-Università Birzejt fil-Palestina minn fejn ġejjin l-istudenti stess u esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal kif evolva dan il-proġett. Now we here and in the Valletta Design Cluster we have like a workshop working on a real project and every time Peretti or architects come and help us to share experience, to give data, to make critique for our designs. Preżenti għal-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici li ltaqa' mal-istudenti infushom u ddiskutaw il-proġett wara li residenti setgħu ukoll jaqsmu ħsibijithom dwar dak li qegħdin jipproponu. L-arti u l-kultura u f'dan il-każ id-disinn huma ċavetta biex inġibu l-ġnus flimkien għaliex ir-relazzjonijiet bejn il-pajjiżi huma importanti ħafna, però l-ikbar relazzjonijiet huma dawk li jġibu n-nies li jaħdmu flimkien. U f'dan il-każ għandna grupp ta' studenti tal-arkitettura li ġejjin mill-Palestina. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll l-Ambaxxatur tal-Palestina għal Malta, Fadi Hananja. Id-disinn mistenni li jkun ippubblikat fil-jiem li ġejjin.